Insellmilkom. Illum l-erba' 15 ta' Settembru, il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-Verġini Mqazza Marija tad-Duluri. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija minn Patri Mario Attart, Franġiskan li ġie ordinat saċerdot 18-il sena ilu. Illum, bl-interċessjoni ta' Omna Marija, nitolbuha tkun magħna sabiex lilin mid-tbatija u l-mewt naraw id-dawl tal-qawmin. Marija, għatina l-qalb tiegħek biex bħalma għamilt int nibqgħu nħobbu u naqdu anke fil-mumenti tal-prova. Ringrazzjawk mulejta din l-Ewkaristija llum u nitolbuk missier ħalli fisem u fid-dem ta' Ġesu ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu indi tidlek u tbirek u tipproteġi din l-Ewkaristija li se niċċelebraw flimkien bħala komunità bl-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Qdusija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispirtu Santu jkunu magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U l-għodwa tajba lilkom eżis għal din l-Ewkaristija illi qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Marija Addolorata. U llum f'din l-Ewkaristija se npoġġu l-persuni kollha li għaddejjin minn xi dulur fil-ħajja tagħhom biex bit-talb ta' Omna Marija jieħdu l-kuraġġ u nieħdu l-kuraġġ ħanibqgħu mexxin wara Ġesu bil-ferħ u bħafna fidi. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej maħfra talli fil-momenti tas-sofferenza tagħna ħadniha kontrih u ħsibna li abbandunana. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emin u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li Mqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u minn issa jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, met ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għad il-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Mqazza Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu semm ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U ġie mismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fik mulej jien nistken, tħallini qatt ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek eħlisni, ressaq widintek lejja, fittex eħlisni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Tassew blata tiegħi u fortizza tiegħi int, fġieħ ismek mexxini u wassanni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija,
għax inti l-ken tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int ħlistni mulej alla veru. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Jien fik nitma' mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int, fidejk xortija, eħlisni minit la dewwa u minit dawk li jaħduha kontrija. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemmi kbira t-tiba tiegħek mulej, li int irfajt għal dawk li jibżgħu minnek, li int ħejjejt għal dawk li jafdaw fik quddiem il-bnedmin. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Ħinja il-Verġi Mqazza Marija għax jistħaqqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa dejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela, kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu l-maħbub wieqaf ħdejha, qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek, imbagħad qal lid-dixxiplu, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dan il-moment nagħmlu tal-baċkejkna ħafna ħalli jkun il-mulej l-ispirtu tiegħu li jtina kelma li tmiss il-qalb, il-moħħ u l-ġisem tagħna u tatina l-fejqan. Illum qegħdin nagħmlu din il-festa sabiħa ta' Marija Addolorata. U tgħidli ma sabiħa għax Marija Addolorata, sabiħa li tfakkarna f'mandat sabiħ li tina l-kelma ta' Alla lili u lilek bib. Fil-ktieb ta' Iżajija insibu hekk fuq il-qaddej tal-mulej. Bat nindewwi il-qalb miksura. Bat nindewwi qalb miksura. Fil-familji tagħna hemm nies b'qalbhom miksura. Fil-kunventi tagħna hemm nies b'qalbhom miksura. Fil-parroċċi tagħna hemm nies b'qalbhom miksura. Fuq ix-xogħol hemm nies b'qalbhom miksura. Fil-postijiet tad-divertiment hemm nies qalbhom miksura. Iva ħbieb, ġieli wara dik id-tbissima jew wara dik id-daħqa biex dak li jkun jgħid kompla jew komplit ma' ħadd ieħor jaf ikun hemm qalb miksura jew infarka biċċiet. Imma llum ejjew nagħmlu kuraġġ intu jien. U inħallu l-Marija tenna biex immorru nfarġu l-daw in-nies. Għalhekk din il-qudiesa li qed issir kuljum, il-mulej qed jagħmel ħafna ġid biha. U li personalment nissuġġerixxi li tibqa' għaddejja matul is-snin din il-qudiesa. Għax qed tidħol kullimkien, għax il-grazzja ta' Ġesu li tikkonsla qed tidħol kullimkien. Għalhekk ħuti, ejjew inkunu ta' faraġġ għal xulxin. L-ewwel nett bit-talb u se nissuġġerixxi talba li jafa kulħadd u li bija nispiċċaw din it-trasmissjoni qaddisa. Hija it-talba tar-Rużarju, il-kuruna araw. Ejjew nerġgħu ndaħlu l-kuruna
fil-familji tagħna, fil-kunventi tagħna, fid-djar tagħna, fuq ix-xogħol, fil-parroċċi, fil-post ta' divertiment. Ejjew niltaqgħu flimkien ħanitolbu r-rużarju u nofruh għan-nies li għandhom qalbhom miksura. Għax jekk Marija kienet tafaraċ għal Ġesu u jmut fuq is-salib, kemm se tkun iktar għalija u għalik li qalbna tkun maqsuma. Ħadd iktar wara Ġesu għajra ma jafx tfisser li tkun qalbek maqsuma. Qalba inqasmet meta rat il-Ġesu jmut, li l-Ġesu jiġi miċħud, li l-Ġesu jiġi mwarrab. Melejja nfejqu il-familja, il-knisja, is-soċjetà u l-postijiet kollha fejn inkunu bit-talba tar-rużarju li kuljum se nibdew nofruha għan-nies ta' qalbhom maqsuma. Grazzi, o Marija, li se takkumpanjana għal din il-biċċa xogħol li jibnek Ġesu tagħna b'din il-Qudiesa, li nitolbuk għan-nies b'qalbhom maqsuma. Isma' t-talb tagħna, o Marija, bit-talba tar-Rużarju, waqt li issa se nresqulek mod speċjali lil dawn in-nies li jistgħu jkunu qegħdin iħokku magħna u ma nindunawx li qed ibatu f'qalbhom għax qalbhom imdejqa. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U qabel nagħlaq nissuġġerixxi li jint li qed tara din il-Qudiesa, idħol fuq il-website tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, Archdiocese of Malta, ikkopja l-Qudies li qed isir u għamlu link fuq il-Facebook tiegħek ħalli bil-Facebook tiegħek Ġesu ikompli jfarraġ il-tant Maltin u Għawċin u barranin li qalbhom imaqsuma. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għat-tifħir ta' ismek u għall-ħanin, il-qattalb u l-offerta li qegħdin nagħmlulek fġieħ il-Verġni mqazza Marija li x'in kienet wieqfa taħt is-salib ta' Ġesu fil-ħnina kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U flimkien nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk minn qalbna u nxandru l-kobor tiegħek mulej fil-festa ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana ifaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima minn qalbna ma' Marija omna intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Ek f'dan il-moment qaddis eżis noffru l-intenzjonijiet tagħna, noffru il-familji tagħna, s-saċerdoti, il-persuni konsagrati, noffru l-dawk li qed imutu, noffru b'mod speċjali l-dawk ta' qalbhom maqsuma u dawk li huma l-bogħod minn Ġesu. Qaddis tassew int mulej, inti waħdek l-għajn u l-qawwa ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek ħajsiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, Ġesu ħal-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Eżis dan huwa il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek il-ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li se nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej qaddis fil-mejtin kollha. Se nagħmlu mument żgħir ħanitolbu għall-erwieħ fil-purgatorju ħuti u nistgħu fil-qalb tagħna nitolbu dik it-talba li dejjem tlabna. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi. Amen. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fejn fihem il-Verġni mqazza Alla Marija, il-faraġ tal-imniktin. San Giuseppe, San Franġisk, Santa Faustina u San Leopoldu u San Piju u Santa Teresa minn Kalkutta li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom u bħalhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġie u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Quddisa eżis hija spiżerija tal-mediċini. Il-Quddisa hija spiżerija tal-mediċini tar-ruħ. U se nieħdu mediċina qawwija issa, it-talba tal-missierna. U ħanoffruha dil-missierna għal min jagħmlilna l-ħsara. Se nofruha wkoll għan-nies li aħna għamilnilhom il-ħsara u weġġajnihom. U għal-nies li għandna rabja lejhom fil-qalb tagħna. Ħanitolbu ħalli-nfiequ bil-mediċina tal-maħfra. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ħajkun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej mid-deni, speċjalment mid-deni tal-ejra, tal-mibeda, tal-riżentiment fil-qalb u tal-vendetta. U għatina l-paċi, ħankunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax-tiegħek jessaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem u s-slim tiegħi nagħtikom tħares lejn dnubietna u Ġesu li quddiemek huma ħafna imma ħares lejna il-Knisja tiegħek u għatina l-ferħ, il-paċi, l-umiltà u l-għaqda mulej li trid fina u bejnietna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħut il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. U mill-qalb, ħuti, jekk għandek xi ħadd deħ, għatih u għatiha il-paċi. Nagħtu l-paċi l-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem flimkien ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Is-saċerdot jitlob talba mill-isbaħ. Se nitloba ħuti biex inti titloba f'qalbek miegħi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-nina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan u Ġesu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, li ġi fid-dinja biex idewwi il-qalb miksura. Jien jaħna li se nirċivuh. Ma jistħoqlix mulejja li tiġi għandi llum, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tfiq u tqum.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. F'dan il-moment qaddis bħalma namlu anka fis-Samok fejn il-mulejti nigrazzja li naħdem maħutna l-morda. Nitolbu dejjem fil-quddisa li namlu fil-wards u fil-kappella din it-talba sabiħa wara tqarbin u nixtieqkom ħafna illi titolbu miegħi. Missier, fidejk nintelaq jiena, għamel minni dak li jogħġbok. Niżik ħajr għal dak kollu li tagħmel bija. Jien lest għal kollox, nilqa' kollox, għamel biss li rida tiegħek isseħħ fija u fil-ħlejjaq kollha tiegħek. Ma nixtieq xejn aktar mulej. Fidejk nitlaq ruħi, nagħtihilek bl-imħabba kollha ta' qalbi, għax jien inħobbok mulej u għalhekk inħoss il-ħtieġa li nagħti lil nifsi lilek, li nintelaq fidejk għal kollox u b'konfidenza bla tarf għax int missieri. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna u niftakru fin-niket tal-Verġni Mqazza Marija intemmu fina għal-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-tbatija ta' Kristu ibnek u li nkunu aħna wkoll għaddejja tal-faraġġ tiegħek lil min hu mnikket bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħajberikna Alla li jista' kollox bil-ħnina tiegħu u bit-talb ta' Marija omna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Alla tan isma tal-tana, eħlesenna u qafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Xlim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-reħ kollha speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nasbu fit-tieni misterju meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma taltana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwek kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nasbu fit-tielet misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jidher fl-art. Ħabżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma taltana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwek kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fir-raba misterju minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema idher fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum għafrina dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrina dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġena l-erbeħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames misterju tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrina dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrina dnubitna, elista min-nar tal-infern u l-ġena l kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik li lek ingħidu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek li tniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Amen. Nitolbu għall-intenzjonijiet tal-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħabsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spirtu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità mqazza Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob Om għalina, tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob Om li għalina, zjed nadifa, itlob Om għalina, bla teba, itlob Om għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqan, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob kien għalina, tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana missa minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li treħ jidnubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li treħ jidnubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li treħ jidnubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk
li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-tilfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuzeppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom il-qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Mom, imbierek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija minn Patri Mario Attart. Għada il-ħamis l-Arċidjoċeżi ta' Malta se torganizza jum ta' talb u sawm mill-Kappella tal-Junior College għal dawk kollha li qed ibatu minħabba l-instabilità politika li jinsab fiha l-poplu Afgan. Din se ssir fuq xewqa tal-Papa Franġisku stess meta fil-jiem li għaddew appella għat-talb u s-sawm għall-Afganistan, kif ukoll dialogu u s-solidarjetà li joffru tama għal-futur ta' dan il-pajjiż. Il-ġurnata ta' talb se tibda b'quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fid-9:30 ta' filgħodu li se tixxandar kemm fuq Knisja Dotempti kif ukoll fuq TVM2. L-insara kollha huma mħeġġa jingħaqdu fit-talb personali u s-sawm u li jsegwu x-xandira li se tkun animata minn gruppi ta' żgħażagħ mill-istudenti fl-iskejjel u mill-parroċċi u laqdiet insara. Dan il-jum ta' talb jibda fit-8 ta' filgħodu u jintemm fit-8 ta' filgħaxija u tistgħu ssegwuh fuq Knisja Dotempti. Għada wkoll il-Millennium Chapel f'San Ġiljan se tkun miftuħa għal dawk kollha li jixtiequ jagħmlu mument ta' adorazzjoni quddiem is-sagrament. Grazzi u nsellimkom.